F'diversi bliet u rħula Maltin ser ikun qed isir eżerċizzju biex pjazzi u toroq prinċipali jkunu jistgħu jingħalqu għal perjodu ta' ħin f'ċerti ġranet bit-traffiku jgħaddi minn toroq oħra. Dan bħala parti minn proġett immirat biex komunitajiet madwar Malta u Għawdex jgawdi minn spazju miftuħa fil-qalba tal-belt u r-raħal tagħhom. Dan tħabbar fi stqarrija konġunta bejn il-Ministeru għat-Trasport, il-Ministeru tal-Gvern Lokali u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali hekk kif ġie spjegat li dan l-eżerċizzju ser isir b'ħidma ma' Transport Malta. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava saħansitra spjega ma' One News li diġà hemm 11 lokalità li huma interessati f'dan l-eżerċizzju. Ktibna l-istinti kollha biex naraw l-interess ekkux kbir jew le, fil-fatt kien hemm diġà iktar minn 11 lokalità b'dawn il-jumej li juraw interess fosthom il-Gżira, Taslima, San Ġiljan, Rendi, l-Imqabba, ir-Rabat Malta, ġifieri hemm Taġbiex, ġifieri hemm numru sostanzjali diġà ta' lokalitajiet. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Bord spjega li l-pandemija tal-COVID-19 ġabet realtajiet ġodda, realtajiet li permezz tagħhom tallimna napprezzaw is-sabiħ tal-paċi fl-ibliet u l-irħula tagħna. Dawn l-inizjattivi żgur se jħolqu l-opportunità biex il-komunitajiet eventwalment jerġgħu jieħdu l-ħajja, ingawdu iżjed il-qalba tal-lokalità tagħna, jekk hux promenade, jekk hux triq prinċipali, jekk hux pjażes imqara ftit ħin matul il-ġimgħa. Bħala inċentiv, il-Gvern se jkun jgħid ukoll jgħin fit-tisbieħ u l-manutenzjoni ta' proġetti fl-istess irħula, kif ukoll joffri qatt ta' siġar sabiex jiġu miżruha f'postijiet identifikati mill-istess konsilli lokali. Kunsilli lokali qed ngħidulhom li jekk ser ikunu qegħdin jikkollaboraw, ser ikunu qegħdin jieħdu inċentivi min-naħa tal-Ministeru kemm tiegħi u anke dak ta' Transport Malta l-awtorità rispettiva permezz ta' tisbieħ u upgrading ta' żoni li se jkunu qegħdin jiġu allura iddedikati għal dawn il-miżuri illi ħabbarna dalgħodu. Intant il-Ministru għall-Gvern Lokali Jose Herrera qal ukoll li permezz ta' dan l-eżerċizzju mhux biss se jgawdu aħjar l-bliet u l-irħula iżda wkoll se tingħata spinta pożittiva lill-ambjent lokali hekk kif mistenni jonqos it-tniġġis. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.